Membri mill-grupp The Malta Peakers jinsabu fit-triqithom lejn l-Iskozja biex is-sibt li ġej jitilgħu l-ogħla muntanja fl-Iskozja, il-Ben Nevis. Nancy Portel Livella, waħda mill-parteċipanti, spjegat kif dan qed jagħmluh sabiex jinġabru fondi għal Bloodwise, organizzazzjoni li taħdem fuq riċerka għal kura tal-kanċer tad-demm. Se nitilgħu muntanja Ben Nevis, hija l-ogħla muntanja fir-Renju Unit, hija xi ħaġa li qatt m'għamilna u għalhekk iddeċidejna li nidħlu għal din l-isfida. Għamilna wkoll fundraising biex id-donations imorru kollha għal riċerka tal-Bloodwise. Annalisa Grek, parteċipanta oħra, qalet li l-grupp Malti ilu jiffunzjona għal dawn l-aħħar sentejn u tista' tiddeskrivija bħala għaqda ta' nies li jixtiequ jsiru verżjoni aħjar tagħhom infushom permezz ta' sfidi li jagħmlu lilhom infushom. My Peak Challenge hija inizjattiva internazzjonali li kien waqqafha Sam Heughan, forsi hawn min semma bih huwa attur popolari tal-serja Outlander. Bażikament li tinvolvi bniedem li jidħol fiha biex dejjem jisfida lilu nnifsu biex ikun persuna aħjar. Tiffoka ħafna fuq l-aspett ta' saħħa aħjar u tikol aħjar, però il-fulkrum tagħha huwa li dak li jkun jagħmel challenge sfida lih innifsu. One News tkellem ukoll ma' Christine Dimek li spjegat kif The Malta Peakers huma parti minn inizjattiva li twaqfet fl-2015 mill-attur ewlieni tas-sensiela televiżiva popolari Outlander Sam Heughan li xtaq li jispira lin-nies li jsegwuh biex b'xi mod jagħmlu l-ewwel pass biex itejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom filwaqt li jgħinu lil ħaddieħor. Għaqda li internazzjonalment tħaddan aktar minn 10,000 membru. Malta Peakers huma il-membri Maltin fih dan il-My Peak Challenge. Preżentament qegħdin 29 membru, wara l-sena l-oħra konna biss 5, dis-sena kbirna l-ammont. Fiha bħala grupp aħna nintaqgħu ta' spiss biex nagħmlu attivitajiet fiżikali, nagħmlu support il xulxin, għandna Facebook page bejnietna li fiha wkoll ngħidu x'qed nagħmlu xi progress qed nagħmlu fis-sfidi tagħna.